Malta għandha l-inqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat fejn ħareġ li rata l-qatt ta' Malta ta' 2.6%. Din iferm inqas mir-rata medja tal-qatt fl-Unjoni Ewropea li hi ta' 5.9% li jfisser differenza ta' 3.3%. Minn dawn iċ-ċifri tal-Eurostat ħareġ ukoll li pajjiżna għandu rata ħafna aktar baxxa ta' qatt minn pajjiżi li huma akbar minna. Dan hekk kif il-Ġermanja għandha rata ta' 3% waqt li Franza għandha rata ta' aktar minn 7%. Sa dan it-tant minn statistika tal-NSO ħareġ li rata tal-qatt f'Malta niżlet għall-ewwel darba taħt id-900 persuna. Dan hekk kif ir-rata ta' qatt fix-xahar ta' Ġunju kienet ta' 875 persuna. F'Mejju li għadda kien hemm 916 il-persuna. Dan ifisser tnaqqis ta' 79 persuna meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra. Hekk kif Ġunju tal-2022 ir-rata tal-qatt kienet ta' 954 persuna. Ħareġ ukoll li meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra kien hemm tnaqqis ta' 23 persuna b'żabilta jirreġistraw għax-xogħol. F'Ġunju li għadda dawn kienu biss 208 persuni. Fit-tweet il-Prim Ministru Robert Abela wkoll irrimarka li għall-ewwel darba Malta għandha l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea u sostna li l-Gvern se jibqa' kommess li l-prosperità ekonomika titgawda minn kulħadd. Skont l-NSO minn dawk kollha li qed jirreġistraw għax-xogħol mal-Jobs Plus Ġunju 70% huma rġiel. L-istess ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fakkru wkoll li fuq perjodu ta' 9 snin minn Ġunju tal-2014 kien hemm tnaqqis ta' kważi 6,000 persuna jirreġistraw għax-xogħol. Dan hekk kif dan il-perjodu imsemmi dawk jirreġistraw kienu jgħoddu għal aktar minn 6,800 persuna. Dan it-tnaqqis sostanzjali fir-rata tal-qatt f'pajjiżna seħħ anke matul l-isfidi internazzjonali bla preċedent tal-aħħar snin bil-pandemija tal-COVID-19 u l-gwerra fl-Ukrajna li waslet għal kriżi tal-enerġija u inflazzjoni globali.